Matul is-sena li għaddiet, il-Gvern mhux biss reġgħu reġistra surplus fil-finanzi tiegħu ta' 250 miljun iżda kompla jnaqqas id-dejn, tant li sal-aħħar tas-sena li għaddiet l-afsa tad-dejn naqset bi 17 miljun u 800,000 euro. Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar id-dejn turi li r-rata tad-dejn fl-aħħar 4 snin naqset bi 18% minn 64% tal-prodott domestiku gross fl-aħħar tal-2015 għal 46%, bil-Gvern jimmira li jkompli jnaqqas id-dejn għal madwar 40% matul din is-sena. Iċ-ċifri tal-NSO juru li sal-aħħar tas-sena li għaddiet, id-dejn tal-Gvern kien ta' 5,664 miljun euro. Mid-ċifri joħroġ ukoll li ftit aktar minn 61% tad-dejn tal-Gvern huwa ma' istituzzjonijiet finanzjarji lokali, waqt li 13% huwa ma' istituzzjonijiet finanzjarji barranin. Id-dejn tal-Gvern mal-pubbliku kien jammonta l-ftit aktar minn 1,367 miljun, 24% tad-dejn kollu. Mid-ċifri joħroġ ukoll li f'4 snin il-garanziji tal-Gvern fuq id-dejn naqsu b'aktar minn 333 miljun euro, minn 1,400 miljun fl-2015 għal 1,000 miljun fl-aħħar tas-sena li għaddiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.